شو هو بلاك باش مرفوع البطو Scusami, a un'è che tu hai potuto assicurare il campo? E io? Di come? Io ne ho quattro guerine, la devo stare a saluta. State anche le mie, come sta? E io, Madele? Addio, addio, hai tra. Grazie. Io con me, Londra, a me ci sei zinine, non bisogna che ti bisogna. Ma ha l'elementare, insomma, io, jak ti sma menni, ne hilsek min tahti te hasgur. Imma jiena nibża minnu Charles. Għaw xie tibża minnu, da kumbat ħalleħ fidejja. Fajla bħalek, tittejxek, allura inti. Hello. Eva, jien Michael. Xini, inti taħseb illi se tgħaddiż minn bija? Jien lilek kien xommok minn 7,000 il bot. Imma jiena xamitlek ħażin, mhux minn dejjem updated. Bliem ġiba tiegħek inti taf x'int tagħmel, qed tgerrex in-nies minn flok tiġbidhom. Jekk nisma' rapporti ieħor fuqek ħażin, ħażin naħtuha jiena u int. Qed tifhimni? Imma jekk m'għadniex noġbok, nitlaq tajjeb? X'tagħmel?
Tfadalek, Rebecca, li namillek xtikol. Dal-waqt, ma, etnamell li sejt ossura bejjir. Għaddiz dak il-raġel, kellu bżawn nar ħafna bħalu. Ilek ta' fuq ħafna, ma? Ma s-sit-snin issa, ta' sekki li nafu. Dak propjament mis-sġiwi. L-ewwel li sirt naf lill-martu, Lucy, dik ukoll mara twajba. M'għandhomx tfal. Sa fejn naf jien le. Biex darba tnejqbad nieħ fuq dan is-suġġett jien u martu. Kultant għax noqgħod naħseb. Mhux ġib li kolli nħallsu ta' kemm il-darba tagħkom lezzjoni b'xejn. Veru raġel qalbu tajba s-sura bejjer. Ġun iraqgħat, m'għandx ħossu. Hija tfakkarni rrid tmur tieħel mis-sura. L-eżamijiet issa Rebecca. Mhux wisq, fil-bidu tax-xahar dieħel. Kellhom bżonn ifittxu jgħaddu ma. U għalfejn titkonfondi li dejjem tajjeb mort? Veru, m'aktar minn għaddi żmien l-eżamijiet donhom aktar jitqalu. Is-sura bejjer tagħna ħafna tarif dwarek. Daqshekk tagħna. Kompli kul! U leġ baj. Isma' mal-pa kemm sejdum. U sa dal-waqt jiġi. Berikli. Kun hemm berka. Issa jiġi. Għajdaq nofs il-lej u jiżvojt għall-friskun. Ma, għas-sura bejjer, il-qammar tijajt li kull qalbti toħra. Għasmajtu mejdu għek, John? Iva, għamma nimbiċċandu xa sannajtin. Inti taf kemm għamil maqom il-sura bejjer u xek. Għana mannix biex nħalsuħ bil-flus. Għalek sirbatu dan l-imbit, bħala kumpliment. Fim tissa, John? Għaw, nissejjara, hudum luħa. U għot attent, għamen kistru lek xax dan l-imbit fin. Istisa nħodom luħa. Iva, issa, mur mella lek. Għaw, nħa, John, mur, għamma twaqqaħomx. Għalek ideja, ma. Għaw, rek, wasalt, dej ċamilt. Iva, battu ximkien li ġoni? Bat sew ċkix kien imbitfili s-sura bejjer. Donax bat li lu, mux li li. Għalix, mela rrit morint, u għalix? Għaxin akbar minnu, s-sura bejjer li li aktar li għaf. Għanajd lek ma, minu kol kont bessi bnina tiħri għal-żajr. Sew tamil, il-malti għajt kull qabti toħra, ikkottan dik ifertu li l-ħuk. Issa poġi bil-għed, għana millek jikon issa. Għamena, ċetti xie sami? Ma nafx hemm minni, ta' sew għandu affarijiet sbieħ mal-lum, kollu xogħli. Illum mhux hekk sejra, ara jiena se nixtri din. Toġbok jien. Ommi se tara żmien u għad nixxilha xi ħaġa, tobhom dal affarijiet. Għandha gost sbieħ. Kif mort fl-eżamijiet, Rebecca? Għaddejt bis-saħħa ta' tiegħu Krej, għall ħares ma kienx hu għalija. Għadek tieħu privat għandu. Mela, mhux għalhekk għatlek hekk, tiegħuk raġel mill-aħjar Rej. Taf li rjatina l-privat minn mindu kenna xar snin. Kulħat tifaru fuq daqsek. Xtaqt għajnek xaġa, Rebecca? Xiex? Trid nħorġu nhar is-sibt, naraw xi film? Ma nafx, bommi ma nistax nagħmel li rrid. U għajdi għalli ħirġa ma' xi ħabiba. Nipprova. Nixtieq noħroġ kieku, nħu break wara dak l-istudio kollu. Flika se nċempillek jien. Alright? Ciao, naraw. Ciao, ciao. Kemmu ġobni dak il-film? Inti għaġbuk il-westerns? Mux daqshekk. Dak li ħafna ġiri biżwieva l-isparar dejqu.
ma dan tal-mumkin fih storja sabiħa. Ħassart il-diklu. Fajltom importanti. Ujj, ma l-affarijiet ma tix taħodhom hekk. Ta' fejn wara kollox? Għala ħares ma ħoddik wieħed fuq kollox? Ma jinek ma mulla, sensittiv. Missier hekk kif int? Sobra. Illum min kwata wis. Ġenerajt id-dokjar tuh. Darba tnejn? Is-sena dokjajs. Xibra. Sennek let snin. Sigullok tinu nikla l-barra minn Malt darba mdejja. Għaliex, mela ddejjaq tim. Skopke tgħidu ma tbatux. Ejva. L-iktar ma tkun ġuġ istiva f'dik iż-żmana tas-sajf. Hemm tara. Imma aħna dik il-familja għandna ħej. X'hemmrej. Id-disa. Aħjar naħsbox qed isir il-ħin. Għadhom id-disa rebi. Jekk nasaltart, ommi ma tħallinix jagħmel dal-kumbat. L-kam saddom, ejk li ħaġa? U għadhom id-disa ċens. Insammu sal-gazin uħuf li xkun birra. Issa għaddum, xtaf ta' kalli għada xol. Indum kam rrit, all right? Hekk baqa joqqa sissa ta' qottin daħħal li xin nidħol xin noħroġ, mux jek nibqaw. Mux biex nikmandak, mux għalġitti għak itnajdlek. Inta laqħal għek u titkellem xejn. Toqqot toħol li rasi bil-baru li vojt tijak. Jien naf xandi namel. Dar grazzi xet niftalek għajnejk. Insejċ ġrajk li ħar darba ma ta' kellek xtajk ma dawk iż-żaza inti u ġejm il-kazin. Le, ma nsejċ. U bissaq taħħa. Toqqax fakkarni. Kellek xorti li staħħa fik dakinhar. Inna la li kien Pawl qabes għalik. X'hemm iddu eċitazzjoni? U issa ħallik meċitazzjoni. Dan irġavuha mbagħad naraw. Ara tlaqt il-barra jien. Fejn huma ċilbert? Tistax tirraġuna miegħu. Ħani għal minn hekk jien. Ma Ġesu. Sem tal-missil tal-ebena tal-Ispirtu Santu għamen. Marija Santis, maħurina l-inti għomna għalik jismata. Stej marik Marija, grazie nesna kħasas. Il-bafejlu! Ġiħi kol iġamar il-kazin, di tali Black John. Iwa, Rebecca miċa? Le, hi dik marret tal-belt ma Katja l-lejla. Isma ma, xtaqna li xaħġa. Għajdin, għala xaħġa? U le, għax l-lejla kont ma kalafato, u għalli li fejn jaħdemu għandhom bżon zaza għax-xogħol. Biex ti din għajd li tħajjar. Xi kwalità ta' xogħlu? Inħallu z-żebgħa korruzzi. Inġbajt me l-iskola għajd li ħaġa. Ħan għajdlek ma, li jridu għalista part-timer għas-sittijiet biss. Hekk mod ieħor. Issa lejġin missirek fem lilu jgħidlek u ta'. Ma jgħidlek naraħ jien. Ele, ma taraħx. Ma l-issada, flokton mura training ta', u stenna missirek sa' kem jġi mis-xol. Ejja, għalli, jina millek li kell. Meta kun se jġi kellem illi malem? Isma, intkellim tul il-missirek John. Iva, għalli, alright, basta s-sittijiet biss. Tiġi għadha xi ħamsa, tajjeb għalik? Il-fabbra kan jiġiux. Iva, u staqsi għalija. Imġi sa' fejn il-knifja John? Dej, jemxin kwi ġdijt. Tma nistaw nuqdu kwejde fil-dinja. Xkoll wahda u koll. Dej, jemxin praspura. Ġġera, ma xin dgur tal-għodu? Mux vera. Dej, jemxin kwi ġdijt fil-dinja. Xkoll wahda u koll. Donnum laħbejt ħzina bissi xandru. Dak vera, donnu l-ħazin bissi għamilħos. Ġbiħt tal-lum? Soddu tijak torqod daqsek? Veru. Sajjar ċaħġa ma. Itzalzami, tissa kemna li laġin. Ti tamelek bella te? Issa namel jen ma kompli għaddi. Bilħab, għajt ma tlix fuq ixkon ta' dgur? Għalli kienem zewċ il-ġil, suppost kienu ħbib u ġil dubli mwiz, u għet minnom għata għudina jliħor. Toġi bok din Rebecca. Illum eksirna, ma liċ kien argument, bob biħabbu għalik. Rebecca, tinsiex, għada flasġija għanna l-qoddis għal-missirek. Fadda zmin, ġaddew tlet snin. Isu l-bira. Bil-ħaq ma, dal-ħodu xtaqt nejlek xaħġa jekk għandek abtit tismani. Xiġifieri, ma li tqaġġejġi darba tkellimni u jiena ma smajtekx, binti. Le, le, ma, mhux jekk ridt tinfisser ruħi, għax dal-aħħar iltqajt ma' ġuvni ma qed noħroġ miegħu. Ejja tqajt miegħu, x'ħobsi jkollha żagħżugħ?
Fuq ix-xogħla x'ħdem jgħid, nista' nassigurak ma li ġej minn familja tajba huwa ġuvni mill-aħjar, jismu Mario u għandu ħosb iżjar u lieħor qassis. Issa ma tajjeb kieku. Ta' fejn dminti jiena ma nistax m'għandux interess fik. Dmiri hu li nkun naf xi kwalità ta' żagħżugħ ħuda li binti trid tingħaqad miegħu. Saw tifhimni Rebecca u x'hekk. Mela lema, jimmetlek xejn u x'hekk ma tħux interess fija int minn tidu jieħu. Għatkellmek dwar żwieġ. Iviva, mhux l-ewwel darba, taf x'qalli, qalli li missieru għandu fl-edvolt u se jarfgħu għalih. Tajjeb kieku, xejn ma ngħidlek binti, jekk hu tifer tajjeb kif qed tgħid int, titilfux. Mario qalli li jiġi ltaqa' miegħek ma. U mela le, ejja meta tridu, issa bżonni qabel. Ara jgħid nagħmel bela tema. U issa kif fajt mal-mallem allura? Xejnux, bat nil-barra, naqas l-xogħol qalu. Veru, tafx, taf kemm inna sejri l-lura. Ifhem min jekk inkun nafxi ħaġa ngħid, kien inkun nitkellem ħafna nies. Ma nafx, ma tantx moment tajjeb bħalissa ta'. U le taqtax għalberġa. L-importanti taf x'inhu li jien tista' tallem tista' ngħaddiak mhux hekk, ma naħsibx li għandu jkollok daqshekk problema biex tibxi xogħol ieħor. Tallem, tallem kieku. Tax nagħmel mur San Fiskopo, forsi kollu xi xogħla li hija. X'ista' ngħid jekk ipprova, ma tagħmilx ħafna. Isma' ġibu ieħor. Ma jara morru nemmi. Ramila, kif aħna sorfons? Aħna, rajti, no? Ti kif iġvi? Inna ma naraw? Qabel x'naqra l-gazin konna niltaqgħu sorfons, jien issaqtajt minnhem. Isma, ħalli nlaqgħek ma sibi ġoni. Għandi pjaċir. Kon għedin nitkellmu dwar xi xogħol arsibi sorfons. Ma taħdimx? X'tagħmel inti? Kont ma bollo, inħallet iż-żebgħa tal-karozzi. Magħna kien, imma li mgħallem qed inqas in-nies. Fl-iskola kif inti? L-Ingliż taf xi ftit? Skużani qed nistoqsi tal-mistoqsijiet, imma taf inti hu. L-Ingliż naf, u anke xi ftit bit-Taljan ukoll. Famuż. Mela isma'ni, għalissa mhux għawedek xejn. Ħalli lit-telefon number u mbagħad ħalli nċempillek jien. Issa mxi magħhom xi ħaġa. Bat? Iva. Issa kifin innanna? Għallu li qelbet tal-aħjar. Jalla, kem għanda żmien issa? 89 issa. Minn dejjem tirrakkonta nafa. Tħobb tisma' l-għana Malti. Tiegħek dak u tiegħek xejn aktar. Jekk trid niġi miegħek ta' tkun sejjer tara. Mela le, beħsib nimur nara jekk ma jżomniex overtime. Bħalissa vera ninsabu biżi, imissa ħallina minn da. Il-bieraħ kont qed titkellem mommi wettilali qed niltaqa' miegħek. Mhux għaltlek? Ħaq ma nixxi ngħidu, l-ewwel ma saqsitni x'ħobs tiekol. Imbagħad kif qed tilgħalek li kelli ngħidilha diret li ħadet pjaċir. Ħaq iqal li tixtieq tiltaqa' miegħek, meta se mmorru għajt. Kemm qed tieħu pjaċir b'dak li għatli. Imur naraw meta trid int. Ara naret li ta' festa. Żgur ma nkun xogħol. Jekk trid, imur naraw dakinhar. Xi tajt reb? Tajjeb, biss qabel ngħidula x'dik kollha laqgħet. Tagħmel sew li tgħidilha? Dik li wieħed iżomru ħodjem okkupat toġobni lili. Jien ommi hekk ukoll. Ara Mrs. Mamo, kemm illi ma nara. Kif inti jgħid? Insomma, issa mhux ħażin. B'xi mod dan idra waħdi. Ekk. Ma l-mewt ta' ċensu għassej ta' wis miskin. Għandek raġun Marija. Meta bniedem jitlef l-iktar wieħed għażiż għalih, da' xejn diffiċli biex jistabar hux hekk. Intom kif intom? Noqogħdu fl-istess raħal u ma niltaqgħux tiskanta. Insomma, dan l-aħħar lusi miskina. Edha ta' spisku ma tiflaħx ħaġa u oħra, isa ma tistax tuħur ruħad, difem? Iva, jħasra ma tiflaħx. Għandek tajt ħadd ma jista' joqgħod wied f'din id-dinja, veru? It-tfal, it-tfal kif inhuma? Mhux ħażin. Rebecca qiegħda taħdem ma' ditta tal-ivvjaġġar. Tajjeb. Imma Johnny mhux jaħdem. Imnalla kontinta li jom dawk it-tnejn. Ngħid għalija nitlob għalik ta' kuljum, sur Rebecca. Anzi, grazzi. Dejjem tajjeb illi kulemm xi ħadd jitlob għalik, ta'?
Mux hekk? X'tat ngħidlek sur Ebejjer, li jekk ikolkom bżonn ta' xi ħaġa, ara li tgħidulli tafx. Wara dak kollu intamilt miegħi, nixtieq inkun tajnuna lilkom. Grazzi, grazzi ħafna Marija. Jimportek niġi nara xi darba fil-għaxija lis-Sinjura. La, għaxej ejja meta trid aħna dejjem hemm missibna, hija żgur. Qabel ma niġi nċemplilkom. Famuż, anzi grazzi ħafna. Grazzi jien sur Ebejjer, u sanil ħafna Sinjura Ebejjer. Inservik, mela le? Jalla ma jkollha xejn miskina, jaddi. Jalla l-bambin jisma' minnek. Ciao. Jekk tisimgħu minni indaħlu balla liri. Imma kif, Jazz? Kull 15, ċertu Sur Bonello jmur id-deposit għall-flus tal-kumpanija għall-bank. Tistema sabiħa kieku, ma taħsibx li diffiċli biex inwettqu? Li mhix faċli naf, imma jekk nippjana u tajjeb naslu. Jazz, imma tafx somma jkollu fuqu? Eżatt ma nafx, imma 20,000 ikollu żgur ta'. X'hemm mhux 20,000 lira? Ekku tgħidlu li tedi, noqogħdu fl-istess raħal u trid tagħmel wegħda biex naraw li xulxin. Vera. Bis-bissi li xaru nofs malu għawek jena. Li kikum għad għajx ma teddi, għaskont ikun naf li t-insaq Marida. Veru Marija, ma f'kazid bħal dawn bussa toqot mur id-dur marraħa l-kollu. Veru, veru. Imma, imma rċin fisserru hijek. Imma jena u blidi, per essi ċevejna ħafna ġit minna ħatijak, inħossu ma riptakum ħafna. Et tifimni xirrit najt, inħossu ma obbligati lejkom. Fentek imma jena italija ma minċej speċjali, et tifim. Ma minċej sabiħ. Mela mhux bis-saħħa tiegħek u wliedi mxew il-qudiem, mhux hekk? Ted, jekk jogħġbok għamli naf tittew. Kemm soħor? Xejn għalija, grazzi. Ok. Mhux vera, għamel tant magħhom. Għajda mal. Jirkab ġess se telqu. Għadha jtlaqna. Ejja, oħroġ minn hemm. Oħroġ minn hemm, ma' stefanek rasek, ejja. Għarawx għabdaq badna ħbib. Issa tlaqna r-razzettu naqsmuhom. Għal-wiċ dak il-Sur Bonello. Xie xalek wisle? Sarquni, għamilli taċċi, għuntu laj. Inti, għalaft li xaħat Sur Bonello minn dawk li ħatfuk? Le, għax kellhom il-barnuża f'rashom. U x'ikem kellek flus fil-briefcase? Kelli 19,000 lira flus kontanti. U kelli 2000 lira f'ċekki suspettu. Issa, hu paċenza Sur Bonello, kellu kull minn din il-formola. Is-sinjur, is-sinjur, is-sinjur jiġi minnu? Le, jiena llum l-ewwel darba li rajtu, kont għaddej bil-karozza tiegħi.
rajtu b'dik is-sura, għajnejh mottijin, inżilt, talabni ngħinuna għalli biex niġi nwasslu sew u ġibtu hawnhekk. Tinsix kont wetni John. Fakkarni ħanara. M'għandix għalfej min hu wieħed suppost iżhom kemmtu. Naħseb li ftakart. Meta trid immur nixtruħ dak id-dublet. Veru? Trix immorru issa għandna dak il-parti ta' Bernice u nżanżu dakinhar. Immorru? Tlaqna. Dalwa jaxinu jagħmilha. Xiet jgħamlu dal-flusa? Meta John inqas jgħat jaħdem bħalissa. Madonna ta' ħnejna. Qed tagħmel mhux kif qed naħseb jien. Hello, min hemm? Ara laqas kont għaraftek oħt. U għax bħalissa nisab ftit imħawda. U le xej gravi. Ma tafx inti tfal kultant jinkwetawku. Meta se tiġi saw? Ixtaqt narak kieku. Meta? Għada? Iviva tajjeb jien hawn inkun. Iva jgħajja joħt. Mela, nara kada mela. Sen ħallik issa. Ciao Magda, ciao. Oġ bakajli. Ħafna. Għamit sil-ċarek? Għalix ma? Għalix? Għandek bidu ta' miħu l-mur taħsel ċarek? Nixxifta bixxuga ma? Imma ċarek għat mandek taħsela fil-axija, ma stajx taħsela fil-ħodu. U fil-ħodu ma taf ġenne kolli l-tillħaq ma mitħħġa. Għandek xi ħaġa ma kemm tidher hemm ħasba. Ara li ħanajdlek ibqa' bejnietna, eh? Mela x'ġera? Il-bieraħ kont fil-kamra ta' Johnny u sibtlu salt flus għax għalli rijad. Dak il-ħirej bħal dalma quddiem għajnejja u ħafna sibiet kull ħaddew mill-menti tiegħi. Ma tafhom mhix tiegħu? Ma nafx. Minn banda xtaqt ngħidlu kieku jien, imma ma tafx kif inhu dak. Ma lura tibqa' nkwieta ta' ġofik bla ma tistaqsih. Qalbi jitħebbirni affarijiet korroħ. Ħalli għalik int biex tibni storja sħiħa, eh? Min jafġabha mhux missierq dawk il-flus. U għaliex missierq ngħid jien, mela Johnny tagħna qatt xi darba seraq lil xi ħadd. U jien naf ma qed jagħmilha. Min jaf jitrakkax ma xi ħadd u jħajru. Minn x'imkien ġew dawk il-flus. Inhom li toqgħod tibni ħafna stejjer f'moħħok l-aħjar taqba' tostaqsih ċaru tont. Polizija! Rebecca! Rebecca hija ftit! Ġera, ma! Polizija! Signora, inti għandek xi tifel jismu Johnny? Iva!
Il-fasġara, weġab xie karozza? Le, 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 xej minn dan. Il-fasġara? Le, le, xej, għara. Għardu biex, il-lejla, fil-ħamsa, jieġi l-assa, għax għandu bżon di kelmu l-ispettur. Ok? Niġi nishtrijina, u kemmi telfekħin ux. Għarissi, mumma ċi tittam, ikonna noħorġu, muxe? Issa jimxie bil-karza tijaj. L-għabba kol setajt li kif għajtu dwar Johnny, Mari. Veru. Għanzi, issa ħalli uffi d-dikujitu. L-għabba darba zammi 48 sija arrestat, mbat kollom jitil uħ. Muxi l-għabbi stafx. Ma kultanti bata liħ l-ispetturi, għagġi għabdi għamillu xeba ta' mistoqsijiet. U l-avukaċ għallek. Dak ukoll sekwiti bata liħ biex ikellmu. Imma fuq ix qegħdin jakkużaw ħajt. Mhux fuq dak il-każ li kien ġarra dak ir-raġel li kienu serquh. Kienu serqu l-flus tad-ditta ma kont smajt. Mhux illu bistax hemm xi tlieta ewwel arrestati bħalu. Imma Johnny xi jgħid? Xejn. Jgħid li hu m'għandux jaqsam ma' dik is-serqa. Imma jiena volumu għandi s-suspetti tiegħi. Dik li sibtu dawk il-flus. Baqgħet it-turmentani sal-aħħar. Ara ma saħħalina minn dan. Għaliex meta naħseb hemm minni xoqla raqalija. X'kont se tgħid dwar dak it-tifel? Iva bil-ħaq. Inti naħseb tafu l-Franz ta' Garita l-ħajjata, Alla jaħfrilha. U x'hekk? Ejda żgulli nafu ġralu xi ħaġa. Taf li dak miż-żewġ Ingliża. Lo żgulli naf. Iva x'ġara? Dak martu maret l-Ingilterra suppost tal-holidays u ma ġietx lura. U t-tifel ħaditu magħha. Le, waħedha telqet. Tiskanta u titnixxef kif mara għandha l-ħila tagħmel ħaġa bħal din. Għandha tifel qisu bambini ħasra. U min jaf ma min telqet ux. U jissa tifel min qed jħossibu għalija. Suppost kienet qed iżommu waħda li toqgħod qrib Franz. Imissa jiena smajt li ħajħdu għandi s-sorijiet. O miskin, kemm żventurat minn xkun itu. Jiena nixtieq li nżommu kieku ma taf int. Allura Franz m'għandu l-ħadd li jiġi minnu jista' jħossibu. Le dak anki jomu kienet mietet. O Marilli. Minni, ma nistax insib paċi, il-ħin kollu qudiem għajnejja u aktar ma nipprova nilja rasi fix-xogħol aktar jiġu qudiem għajnejja. Nifhmek, ara taħseb li int waħdek tinsab din is-sitwazzjoni. Mela ħanejlek storja żgħira, storja xej wara kollox għax verità. Mela lili m'għandekx tafni ħafna u x'hekk. Jiena ġejja minn familja tal-ħaddiema. Missieri Alla jaħfirlu. Jaqlaħħaw jikolha kien. Fir-raħal tagħna fejn għodu hemm mallim li nista' nagħtiwlek b'ġentlhom perfett. Kemm lili kif ukoll il-ħija kien jagħtina lezzjonijiet b'xejn bla ma qatt ħapeni. U bil-mort li kien iġib ruħu miegħi jien lili ġibidni leh u ħassejt li sirt inħobbu. Tħobbu kif? Bliema mod. Ara, bliema mod. Kif mara tħobb lir-raġel Rose. Miżewweġ kien? Iva, ma kellux tfal, tgħix kemm kont ninket meta kont nara ħaddejma martu. Imissa x'ġara? Insejtu hux. Insejtu sabiħ, għalhekk qidlek li mhux waħdek tinsa f'din il-qagħda. Nispera li dan jitlek jibqa' bejnietna Rose. Serraħ rasek. X'taf tagħmel din l-imħabba hux. Għandi rokna f'qalbi għalih biss. Aħjar imorru, x'der waqt jidlam. Min qed nagħmel. Kif inti Rebecca? Jiena rajt, int kif int sorebejjek? Mela se tibqa' sejjaħ li bħal meta konna l-iskola. Heq mhux hekk titlob l-edukazzjoni, ħallaqek mal-ħabiba tiegħi Rose. Għandi pjaċir. Tantiħ. Bħaltu tixtrujaw? Le qabrek naħdmu jien u Rose fil-sess uffiċċju. Tajjeb, il-mama kif inhi? Mhux ħażin, kombinazzjoni jaqasilni xejn li semmejtek ma' Rose. Veru, tgħid kemm faħritek sorebejjek. Tridux imorru nieħdu kafe. Aħna break qegħdin, imorru Rose. Imorru? Tá.
Hello, min hemm? Ponzu? Johnny, hemm? Ivi, vabijat. Minuta wahda. Johnny, għaw ċertu Ponzu fu t-telefon, ma tista' sija għalik. Għajdlu ġej. Ġej dal-waqta. Bonġu. Hello? Bonġu. Aj, biex nqala Ponzu. Inti kont sib ċol? Tiftakar fuq dak il-ġob li kont kellimtek. X'tagħmel? Tiġi saw? Niġi. Allura fej? Tajjeb. Iva, inġibu miegħi? Le, anzi grazzi ħafna. Nara kada fid-disa. Ciao, grazzi. Ciao, ciao. Minu da Fonzu? Da kontent għajt miħu, metta kont malan, u għafri l-ġob f-lokanda. Tajjeb kħi, kuset mur? Mela, għada fid-disa, irrit nkun l-lokanda, għall-interview. Xie simaħu, fajni da l-lokanda? Mela, di hotel, l-għawra. Nissama li me għal-election top imħabba l-polizija ta' Wissa jennaf dajem jissemmel l-polizija fil-nofs għal-polizija u koll? Mux dmiri li fakrek, ma naħsibx li tuħu gost li kun jafħatti, għolik li xaqsam mal-polizija? Ora x'nagħmel, ma mhux? Ma mhux jiġifieri, mhux diġà tu li sejjer, ma jistax ikun li tibqa' ma tagħmel xejn int, għal ti din għamilek ftit kafe? Tagħmilli xejn. Dan min imħabta bihom ta' tfal. Int minn dejjem kont ta' rasek Mario, il-muturi m'għandikx tridhom. Kiss kemm tirraġuna? Anzi taf kemm hija wieħed minnhom dawk? Taf x'kemm tifranka petrol bih. Ma nafx, jien ma qatt ma kelli grazzja magħhom il-muturi. Jiena nsuq bil-galbu, anzi taf int. Issa ma Tony mmur niżvoga. Reġa' għamillek. Jekk Tony jaħseb li ħamilni ta' pittiegħu, jarralu. Jien m'iniex lest noqgħod għall-kollox. Dak min għalih li laħaq issa ma bidu kemm ilu li laħaq promotion. Ħa ngħidlek ara, jien beħsib nifittex ġobb ieħor. Se nċempelli ġew fil-letti biex nara għandu xi vacancy. Baqqas ilu xejn li ġab avviż fuq il-gazzetta, ngħidlek issew rajtu, jekk għandek xi ħsieb, aqbad u ċempillu. Jekk nitilqu, nitilqu t-tnejn. Marriċ inħallik waħdek miegħu, fimtni? Emin ta' mirtlu xi ħaġa l Tony u jien ma nafx. U issa ma tarax Rebecca. Sa fejn nafin dejjem attent f'xogħli. Jien naħseb li dak qed jgħir. Jgħir u għal xiex għandu jgħir, Mario. Dak ma jaħmilx rani miegħek. Possibbli qatt m'għandunajt kemm aħares lejk u kemm għandu karezzi fi klimu miegħek. Ara, mhux għax irid naqbes għalih, imma dak ma kull mara hekk. U ħallina minnek Rebecca. Lil Tony nafu aktar minnek. Dak għajjur. Għajdli. Le, palissa ma nistax, ma li l-istem minn dil-qadja niġi. Ma nafx. Dependi, unti għalli fidejja. Bat naraw. Tajjeb? Date. Ciao, ciao Ira. Skużani, jekk forsi ħsadtek Sinjura Marija. Mela ma jipportax. Ila ħafna nistenna moment bħal dan, xtaqtlek ikun kelmek daqsxejn. Għajdli, x'għandek bżonn sorry? Jiena jisimni Aurelio Għaxa. Xina li xadu konfidenzjali imma
Għalli għedri t-tessal jgħatu ċimbuċ miħak, bħan għati għasir għaxir kuraċ. Mara ċet it-tajli? Na, raġel Armel, il-jek għal dalu ħat l-etsnin. Kull darba li narak, ma nafx nħos ġewa għalbi. Għandu ġibda kbira lejk, ma nitolbok, t-taqx bija, għetna l-ek l-verita. Għandek raġun, sattek b-klimi. Ma, minix għet t-stenna xit weġiba da sekk malajr. Nħosok ħawatni, suraċa, għat. Għallik niswar. Jina kun kontent, jek seħni bis-sawrelju. Inti tafri għandi zewċu li tħin? Naf, għallura b'daqsek. Jina kol għandi zewċ t-tfal, ma ħagġa għada bisnajdek, ħat minnu musin daħal biex namel bħajti. Jina kol għandi dritta t-kontent t-samme ġdijt, muxek? Inti kieku sewa t-tajt, imma ma nafxin jek ikolli namel għazla bħaddin xie għajdu l-edi. L-edek jitnejma għadhom zar u zgur għandhom jifnu s-situazzjoni tijak. Mara bħalek, għandi kolla raġel li jħuħsieba u jarrel ma jqosa xej fħajjita. Ti fuss minn tijak, aħsiba sewa. Matwara raġel nitkellmu. Ħaġa waħda biss li xiqmin għandi. Għajdu. L-inkun nistan ċempilli, xie tajt? Billi ċempilli, ma tamel xej ħazi. Ji dependi biex jeni ċempil, għax taf inti kol ħafna x'namel bil-familja. X'tini number? Number 2-1. Tassew sorpriza kallu Mari, x'kien ġejt law? U inti ma tafx li għadhem ikolli x'nagħmel id-dar. Tajt ma nixtieqx naqbad titri u nitlaq il-barra. Uaj ma biex niċċajtatlek, kemm toħolek malajr? U mela jinħatta lija min jisimak Magda. Ħaġa l-aktar stramba ġratli dal-aħħar. U se ngħidilek kif inħossa, għalhekk ġejt hawn biex forsi tismani u tagħtini xi parir. Santa Marija, mela x'iġralek? Mela dal-aħħar kont ħieġa mingħand Rosina. U kif ħrixt sibt ruħi wiċċinwiċċ ma' raġel. Li għat li ġili rajtu f'xi okkażjonijiet, ma nistax ngħid li nafu. Mel darre saqlejja u qalli biex inkellmu. Tafx qalli oħt. Qalli li għandu grazzja miegħi u li xtieq li jgħaddi l-bqija ta' ħajtu miegħi. X'jidhillek oħt? Tajba wkoll din. Qallek minnu? Taf x'ismu? Ta' żgur li qalli. Jismu Aurelio Għaxaq. Qatt ma jbih dan l-isem. Aurelio. Aurelio. Ta' xi wieħed daqsxejn itwal minnek bil-mustaċċi. U għarmela li jista' jkun. Daku, kollu kemmu. Mela tafu int, martu da s-ċensu tiegħi ilha mejta. Ta' żgur li nafu. Anke l-mara tiegħu għeni naf jien kienet mara tas-sew qalba tajba u dejjem nista' biex tgħin il-proxmu tagħha. Mela murara kif tħawwaqt int. Jista' jonqos, qatt f'mit sena ma stennejt ħaġa bħal din. Għandek tajt, in-nies ikun jaħsbu fik u laqqas tkun taf. L-ewwel ħaġa li titkun taf int Mari hija jekk għandek grazzja ma' dan il-proxmu. Minn hemm għandek tibda? Allura għajdli, tħossu jġbdek. Minni, tant ħawwat għal din il-proposta li laqqas biskot nafse naqbad nagħmel. Ir-raġel simpatiku u edukat ferm kieku, kliemu oġobni. Dik laqgħu ħaġa, għax kieku kliemu imbutta kienet tkun storja oħra. Jiena ħalli ngħidlek ħaġa Mari. Sew Rebecca, kif ukoll Johnny m'għandhomx isibu diffikultà biex jaċċettaw din is-sitwazzjoni. Hekk taħseb Magda. U mela x'inhu? Mela inti għax ormolt. Għandek tintrema, dawk jiexu ħajjithom u inti jgħix ħajti. Jien ngħid għalija hekk nifhimha. Ħalli rwieħ, inħossok serraħt li moħħi. Kelli bħal balla wara fuq l-istonku tiegħi. Jien din innutak ma. Għandek xi raħt tinkwetak? Reġa' nqala' xi ħaġa oħra dwar Johnny? Le. Imma sewwa nnutajt. Veru għandi xi ħaġa fuq moħħi u nixtieq ngħidilek. X'inqala? U għax dal-aħħar waqqafni raġel. U għalli li għandu grazzja miegħi. U li xtieq qasam ħajtu miegħi. Ngħidlek it-tritt, jiena tant ħawwat li naqas kont kapaċi wieġbu. U ntebaħ b'dan. U qalli li ma kienx qed jistenna tweġiba dak il-ħin. Dan iċ-ċans naħsibha. Fimt issa x'inhu li qed jinkwetani? Inti tafu l-dan ir-raġel minn hawn stess? Nafu. Għax ġeli rajtu. Imma tsija Magda tafu sew, mhux biss lilu, imma anke l-martu kienet taf u faħritom it-tnejn. Għandu tfal? Għandu. Imma inti x'derlek ma, għandek grazzja miegħu. Ir-raġel simpatiku kieku u edukat ferm. Klimu jiġbdek. Dak l-aqwa lil Johnny se tgħidlu.
Da zgull li najdlu. Mela dak mux jibni u koll. Meni jaf kif ser jaxseba. Emme sint Rebecca, kif taħseba dwar di li jomu gteġa tizzewiċe? Jien ma nħodix kontra tijek, għas xejn, jien dal-waqt se nizzewiċ u jien se sipruħek wahdek. Ġani u koll jista' jsib wahda u jagħmel bħali. L-erwieħi ħasra, nħossok serraħt li rasi. Ngħidlek issew fuq din ħaġa kont l-iktar inkwetata. Ħana minn naqra tejjara. Naqbeż diskussjoni, ġol. Omma kemm għandha żgħira. Waħed u erbajn, għaliex? Dan allura ngħid jien, inti għaliex qed tinżel? Għax tabet li jrid jiżewweġ. Għax il dak li sabet, m'għandix grazzi mal-familja tiegħu. Mela allura jien, nafu jien jew. Mr. Patrick, tafu? Issa qed nifhem. Mela allura xi tmiksur minn ma' Patrick. Qed toppolina llumok, isma' ħaġa waħda ngħidlek, int m'għandek l-ebda żrid tafu din dan l-abda ħaġa, biex dan tkun tafu jekk ma tafux. Issa naraw ta' minn tgħaddi. Tax nagħmlu? Imur ngħixha rasi. Hu fejn biħsibek tmur? Għandek xi flet li ma nafx bih forsi? M'għandi xejn. Imma ma lajrin sibu jeħ. Taf li qed tal-ċip xuxati ġol. Għadek ma nafx kaqqed titolbu llum ta' kamra waħda. Ta' kamra waħda ta' qed ngħidlek. Somma skużani jiena ma rridx idel qed nżal. Però nħossli fid minni ftaħ li għajnejk bħala ħbib tiegħek. Issa mal-int. Ħaġa waħda ngħidli. Ir-raġunament li qed tgħid huma kollha żejna. Min tix tirraġuna ġol. Yes, sir. Yes. Ħalli fdejja xejn. Issa nistgħu nixbuhom suġġent, għandna provi biżejjed. Dak se nħoħsibhom jinsbatur. Le, inti ħoħsib il-Grek u l-mamu u l-Bużu ħoħsib it-tnejn l-oħra. Nirrikomandalkom, aħdmu bil-aqal. Ħalli fidejna, se. Proċi. Hello. Ma tlix xamil dwar il-flett? Kif bqajt? Ranġajt? U mela, la tħallas is-sit. Għandi weħbu ġibba qoddim il-baħar. U ma kxalet? U mela dik taf, nalesti kollox, najdela ċaw ċaw. Ma, ikkalma. Ikkalma ma. Issa nħuħsib inċempel l-avukatu najdlu b'kollox. M'għandux ma nerġa' nċempillek, ħallejtek għalissa. Iva, ħalli f'idejja. Ċaw ma. Bonġu, ħankellem s-sur avukatek joġbuk. Bonġu, s-sur avukat, jien Rebecca uħġani mamu. Għada kem ċemplit li l-mama u qalt li li l-ħija reġu arrestawh. Imma x nistgħu nagħmlu? Kollox sew, nitolbok l-għadux ma ċempilli għax il-mama tgħix kemm bkiet. Tajjeb, ċawa lissa, grazzi. Issa mbagħad inkellmek Magda ċaw l-avukat. Ċaw, ċaw. Mela, kif konna qed ngħidu biex jgħaddi ġuri rid jieħu ħafna żmien, kultant anke snin. Issa nipprova nara daqsxejn li nistgħu nagħmlu bħalissa u li noħorġu fuq pledġ. U x'ikemm irid inħarsu sur avukat? Dak għalissa ma nistax ngħidlek. Issa l-indaga l-affarijiet sew, kif ikolli risposta inkellmek, Sinjura Marija.
Nitolbok li tajdli mill-aktar fis possibli, ma nixtieqx ħalih maqfulem ġobla bżon sur avukat. Tux sib, inti ħalli f'idejja, jiena kif ikolli aħbar inkellmek, sinjura. Grazzi ħafna, grazzi ħafna. Rebecca, wasma qasal bik. Anki. Xieġra għalek, Rebecca? Ma nafx, ma trix ristartja. Ejja ħammurru għant il-mekkanik ħajar għalek hu. Mario fejnu? Ma stajx naqdu fuq il-mobile mitfi. Mela nimxi mmorru x'in kella u teqpa. Dik qed tikjab ma tawni. Ma tawni. Żgur Rebecca kienet. Da żgur Rebecca kienet. Ti jisbaħ mill-oħra? Ix tikbet tagħmel miegħu? Mbagħad narak l-affittu jien. Kollox ħażin ġej. Salbu mhux hawn jgħid. Le mhux hawn ħareġ ftit. Mar il-bot sajdum jew. Ma nxie sebbej kiet, għandi bżon xi ħaġa? Għandi bżonn nuftit għax dis-sinjorina wfitilha l-karozza. U ma tix tistart jgħid forsi jiġi tawwal naqra. Għax x'sta ngħidlek stanna ftit. Aħjar le tax jiġi Mario joqgħod ifittixni. Sinti taf aħna minn dal ġejt imma nser tal-mekkanik mhux jagħtaw salbu. Jekk trid però nagħmlu ħames flwti nistennew ħaw. Ma tafx ma nħux biex nara tkellmu l-Tony. Ma Mario, jien ma morx nħu drink kmiju, tafx li għamilt għamiltu għal bżonnu xejn aktar. L-issa nejt fitiħor kont nasal jien. Jien approvajt nċempillak fuq il-mobile li ma kien mitfi. Imminni dak il-ħin infxilt, ma konx nafx n-namel biex dala kollu ma kella xej gravi dal-karotti ġennu kultant. U fejħadek allura? Fejħadek? Ant il-mekkanik ma kienx hemm dak il-ħin. Għetlek kemm il-darba, meta jġrilek jekk ma titgħamel tissikka l-iskurfina tal-batterija. Għalhekk ma start jagħtlekx. Rebecca? Iva, Emma. Għadek jem għajma. Ma nistax norqod. Dak hu qdejm quddiem il-menti tiegħi. Imma da ma tistax tibqa' serek għax daħat ispiċċa tinqeret intu wkoll. Illum ċempilli l-avukat. Taf x'qalli? L-plejt jiswel 2000 lira. Tridx tibda tgħidli m'dej ser inġib dik is-somma jien biex noħorġ il-ħuk minn hemm ġewwe. Jien għandi xi ħaġa merfuqa, imma mhux daqshekk. U issa ma tarax. Ejn flusek għandek bżonnhom. Min issa nħallik tmissom? Imma allura x'nistgħu nagħmlu biex ngħinuh? Ma nafx binti. Ftitilu konti dan itlob il-Madonna, forsi tidħol għalina. Hija biss li tkun biex tgħinna f'dis-sitwazzjoni li sabu fiha. Inti kilt? Iva, ħadd xi ħaġa ma. Bonġu Marija, x'kasħaw? Bonġu, vera kasħaw. Kif int? Insomma, ma tantx inħossni fi allum. Kultant il-bniedem ikun mitluf waqt ikun jaf x'qed jarek tara. Mela bħalma ninsabin illum. Għaliex għandek x'inkwiet? Max forsi nista' ngħinek. U l-inkwiet ma taħlini b'xejn, dejjem jara x'inqala. Isma', m'iniex qed insaqsik biex inkun naf l-affarijiet personali tiegħek. Jiena nixtieq biss li ngħinek xejn aktar. U le, jiena ma kontx qiegħda naħseb hekk. Sitt ma frin traġer mill-aħjar għax ngħidlek issew staqsej dwarek, ta' fint. M'għandikx tort, hekk imorru l-affarijiet. Min kellimni dwarek, mhux biss lilek jaf imma nkellim il-martek kien jaf u faħarkom it-tnejn. Issa ħallina mit-tefħir. Jiena
U rejtek xini għaxewti, dik jikun istanejnek. U issa ma tarax xina ma soqotna bik bi problemi tija, jek baqjon u sukol. Mux xin qed nofrilek biex nejnek. Ara, Sur Awrerio, u kollu għaxej li tistaqsini, jina mandiċ il-wiċi najdek dak li għandi bżon. Ara, jina nirringazzak minn qalbi għax fik rajt il-qat tajba li għandek, u nibqa' nafulek. Ma Marija, tiftakar, kont labtek xi ħaġa u rid iż-żmien biex taħsibha. Niftakar. Ma bħalissa tant jien inkwetata li m'għandi moħħ ta' xejn. Tux sib, malli jiċċaraw l-affarijiet, jiena stess inkellmek. U sef ikolli nħallika ġew waqt titlaq tal-linja. Saħħa. Ciao. Ġabel dopo di Maria. Oh, Patrick Juan, che cosa ci inquietandi? Ma che ma la sveglio qua adesso? Mi vai di sigrale che ti nenene, ecco. Johnny ti hai insa pel house. Ti sta da se mi ci già dei qua adesso mi ha pa fi. Le già guarda, sa ho detto che ci sono contenti di guarda. Ecco. C'è un pennello l'avvocato. Ci forse no giù nel bitleg. Ma bratto la c'è un pelli. O alle le ritne deposito al fejlira per gen con stanno oggi men angeo. Al fejlira, eh. Nixtieq nistanaqta' jidi barra għandi fidi dawk il-flus imma mhux ġibhom. Ħaġa waħda ġabitni quddiemek Patrick Juan. Ara, hija nfoġġu bleda, se xejn għadu kafe. Ukoll nistgħu nitkellmu. Ngħidli issa x'kun se tgħidli Marija. Nitolbok isma' nisew Patrick Juan. U nitolbok tagħtini parir tajjeb wara kollox dejjem għamilt. Edha l-aħħar kont qed nixi minn ħanut, spiss ikun qed nixtri minn hemm. U waqafni raġel. U dan wara li talabni skuża tal-li waqafni. Ħalli ċarru tont għandu grazzja miegħu. U li jixtieq jaqsam ħajtu miegħu. Ngħidlek id-dritt jiena tant ħawwa tal dan kliem laqas kont nafx għandu wieġbu. U għalli li kelles li ħallini naħsibha. Meta tkellimt moħti dwar din il-biċċa, qalt li lil Awrerio għax hekk jismu. Kienet taf u mhux biss lilu imma anke lill-martu kienet taf. Faħret sew lilu kif ukoll il-martu. Eh, voglio dire, è già tajba lì, c'è il notaio per quella ragione. Mi sa dare curiosità. Vieni, ci tagli anche, oh, andiamo, grazie a me. Ma non ce l'è, ragione educato, fi cremo, o mai dei ex. Inti le lui dec, che è l'entom duaro, a sta fronte, io ero contento di ho con. Che è l'entom, Pepo? Ma te fla, ma se c'è problemi, ma te fla, ma avvelci. Allora, sei tani, Maria. Ma nasci, Patrick Juan. Alec dite il padre Randek. Situazzjoni antipatika ngħidu. Ma allura ngħid jien, għalhekk għaliex ma qabilx ma' deċiżjoni tiegħek. Marriċ jgħidli, għax hej staqsejtu fuq li staqsejtu. Jiena ngħidilek kif inħossa, eh? U m'għandu l-ebda dritt li jindaħallek, imma inti ħala ommu ma tistax ma tiġix darek mal-ħajt ngħidu hu. Thank you. Ekku, eżatt kif għattajtin Patrick Juan. Għalhekk ninsab hemm dejjaq għall-mewt. Biex issa wara kollox kellu jiġi għall-istat mill-ġdid. Ħaraf li ma qadan insab. Ħaġa waħda ngħidlek jien. Tieħux deċiżjonijiet ma ngħid, aħsibha sew. Itlob il-Ispirtu Santu ħallilu minn akux għandek tagħmel. Tifhimni Marija? Ejviva Patrick Juan jekk nagħmel. Thank you.
اللو ما نسيت شو شكلك ننسي أهلك يا طيب كيكو انت كيف انت والمامي كيف انت تك شي متايبة تيم يا رشن ألم من عشان ألم مشتيت للهي جوني رجوا رستوخ بحلسة ينسى بالهابس ما تدونش ما تنقرد ديك هبا فيح اما جوني ما كنش تفعل حزين داوك لي عملا معهم داوك لي أخدو ملا شنو؟ أمي ديم ربتنا طيب قالوا ركبي لهم للرجوة رستوخ إسا دجاي لو 15 من يعرف كيف يردو أمجو قالوا ما بروفايدوش تهرجو بالبلد سكب يا دجوري لفوكات قالنا لردو ندبوزيتا 2000 ليرة أمين الدين لكتر حاجة إذا تكيدني أنت عندك رجون كنتري تربكا شنت تفلا سنسيتيفا وما يستاشيون أصل لما تخوص سلامك سمي الله Stankun nafxandek il-lum, għandek wicċa kim ħasseb wisq. Mux diħem naħseb, xintar għalek għal. Uwejja, Ted, wicċa kim għarras, għal-ħares dejjemek. Għar għandek raġun, lilek il-veru ma jahrablek xejlus. Mela ħanajlek. Ibiraħ mort il-supermarket nixti sawa, u int għajt ma Rebekka, tifla ta' Marija. Tafx għalki? Il-liħu għarraġu għarrestaħ. Għandek tajt, kull ma jiġi, kollox għal-wiċ l-om jiġi, mx veru? Verissimo, ma jfessiex l-missir ma jinkwetax u koll ta' l-affarijiet bħal dawn. Tfred tkun għartu ta' żon or li ma tħossha l-ibnek veru? Insomma, komplejna jitkellmu. U skont Rebekka għad li omma tixtieq li toħorġu fuq pledge. Taf kemm ħadd jiġi tiswila biex toħorġu bi pledge? 2000 lira. ċiswe 2000 lira fejn il-kuntentizza tal-om? Min jaf min xiexin jaddeja dik il-mara? Qed nifmek sewwa jiena. Trid li nferfuha nsellfu l-arfu saħna? Iva, ngħid għalija li kieku kont jien hekk kont nagħmel. Ħaġa waħda ma nixtiex li minn fuq toħu għalija hux. Toħu għalija għaliex? Inja fiex komda toħroġ dawk il-flus. Le, minn daqshekk saraħ rasek. Skont Rebekka. M'għandhomx dik is-somma. U għalhekk Marija tinsab imdejqa għall-mewt. Allura, m'hemmx tagħmel, lil Marija aħna nafuha sewwa. U bintha tista' tħallasna lura bil-mod il-mod. Allura qbilna. Issa naqbad nagħmilha ċekk u nserħu la rasa. Għadek ma tatniex tweġiba Rebekka. X'se nagħmel? Ħankellmu ħildan dwar il-flus tagħhuk. Minni laqqasaf sa naqbad ngħidlek 2000 lira imma mhux ċajta u fil-qagħda li ninsabu fiha ma tax issa nħallsuhom dura malajr malajr. Min daqseg veru, palissa min jatina nabżu mux min juhdinna. Imma so mista la edinaw, nejdu lu kelma xorta wahda. Ja għaw abadalaċ suraċa. Mandek xtamel, id-dolot ġeħdu suraċa. Allu. Et inti naqra medicina. Sew. Ma daw, ħatfalt, tuħossibu. Allura, fej sejn, inti jtetu għaslek ximkien? Lele, memx għalfejn, ringrazzjatkum. Ċer nati din litra l-Signora Marija, il-mara ta' ċensu li kien jaħdem id-dokja, tiftakru? Ta' zgulli niftakru. Ti tafa sew l-Marija? Ta' zgulli nafa, dik kalla tfal fil klassi tiegħi. Marija mara sewwa miskina. Tu bieċi li tajli jek fuqa. Lilek bissa ngħid. L-Marija waqqafta. U għattela biex tiżewġni. Konti li nistenna dal-moment. Fl-aħħar sibt l-okkażjoni eżatta u saqsejt. Proset. Allura kif bajt mbagħad arranġajt? Ma tatniex risposta. Qalt li kliemi ħasada daqsxejn. Ma tiex tort ngħidu. Ekku. Biss dal-aħħar ġejt rajta. Ma qalt li għandha ħafna nkwiet u m'għandha moħħ ta' xejn. Imħabba bina ġoni. Id-daħal kollu jaf illi bina ġi arrestat. Arrestat? Mela. Mela jaf kolħad barrajin. Temmi li ngħidlek li ma nsegwu xejn, aħbarijiet, la gazzetti, xejn. M'għandix moħħ għalihom dan l-affarijiet. Mela għalhekk, għalhekk dak l-inkwiet li għandha. Ankompli. Narak. Ciao, ciao. Kontiet, ġejjem ġejjin. Ixini.
jiret noħlu. Aziza Marija, jina sirt naf bil-qada li tinsab fija int u l-familja tijak. Nistqali sewji kif ukoll marti, ħassejna ħafna likom. Mhux taqdar nagħmlu xi ħaġa biex b'xi mod intafu xi ftit inneket tagħkom. Hawn għandek issib ċekk li bih tkun tista' tkopri l-ispiża tal-pledge ta' ibnek Johnny. Marti jien insella likom ħafna. Jalla kollox ikun sew. Teddy u Lucy. Hello. Ħankem nara Rebecca, please. Il-mammi taħħa. Ok. Għalik, Rebecca. Hello. Ejdli maħġ ġara. Ivakka l-maftit u jqafibki għax minix nifmek sew. Wissa ma tarax li minix se nejdlu ek. Tafxin nejtux li talbna nsta mama il-Madonna u Redentur samuħ talbna. Jien ma nafx kif naqbad niddiskrivih li dak ir-raġel. Naħseb li jekk iddur Malta kollha ma nsibux ieħor bħalu. Imissa ħanlik għax għandi ħafna ħafna x'nagħmel. U iva, nitkellmu aħjar la niġi d-dar. Tajjeb mela, la niġu nċemplulu l-avukat. Ħallejtek issa. Ciao. Hello? Iva, ħalli najdlu. Għalik, avukat. Hello, minem? Ejdli, ejdli, miss mamo. Proset, tajjeb ħafna. Ħallu fidejja, mela. Issani huħsib kollo xin. Lele, mux suppost indu musa. Ma li kolli risposta ninfurmakom minnu fih, tajjeb? Selli li għal-mama mis-mamo. Ciao, ciao. Hello, Victor. Għada huħsibek joġbuk il-pledge ta' John Mamo. U tinsix li fih dax irridu nintaqgħu fis-sekonda awla? Ħallejtek. Grazzi. Imma dak il-mutur ngħid jiena. Ma stajċ ħallejtu Mario. Ma tax kemm huma perikolużi. Waj mama. Mela irid il-mutur xtrajtu biex noqgħod intellaq bih min jisimek. Inti tafa' fejn dejtek? Għax ma tafx bil-problema li għandna biex nipparkjaw il-belt. Allura Rebecca se tagħmel. Ħadd ixi mutur ukoll? Ħafna drabi ukoll nipparkjaw il-furjana meta xift it-tard ma. Xej ma ngħidlek ibni, oqgħod attent, għax illuma ħafna perikli fit-toroq. Daqshekk veru. Imma taf li ndejjem attent noqgħod meta nsuqma. Kif bqajtu fuq Johnny? Ħad toħorġu bi pledge? Ma nafx smajtek tgħid il-bira. Iva se joħorġuh. Innexilhom jiġru somma meħtieġa għandi kun. Eħalok fejn qiegħed? Għaliex qed tgħid hekk? Għax dak qed joħolqla problemi lil ommu. Ma jridux tgħidġa tiżżewweġ. Mela dak għandu dritt jindaħlilha ngħid jien. Mhux ngħidlu. Hello? Għajdi ġo. Veru? Nara kaj xie 6 u nofsi lejla ta' jieb għalik? All right. Famous. Thank you. Ciao. Hej, fl-axħar ċempel. Xie aħbar tajba ma? ċempel li ġo fuq il-ġob bi ġdid. Issa, aħjar ikompli.
Teddy, mela bdilt il-karozza. Ġejt tal-mara, ħadd il-kemm? Iva. Dan x'kien illum, Rebecca? Il-karozza ġeba ma tistar tiegħex ħejn u Mario qiegħed il-belt. Imnalla ltqajt miegħek għax tiġke minn nintellaw inniżel biex inċempillek biex nirringrazzjak tal-qalbi kbira li għandek. Oh, issa li kaddiet, Rebecca. Aħna kien dover tagħmel li ngħinukom l-ġa darba stajna mhux hekk? Imma l-att li għamilt int kien kbir wisq l-aktar għal ommi. Naf, naf, aħna dak li ridna fil-fatt illi nsraħu la rasa, Rebecca. Rebecca dan xi jiġifieri. Possibbli Teddy, qatt ma ndunajt bl-imħabba li għandi għalik. Jew nibdilha l-magna inkella nixtri oħra. Il-bodja ta' tajjeb, nuk barraba. Ma nsewwiha. Isma' bil-ħaq, meta ħamru sal-kosta biex nibdew nagħmlu xi ħaġa. Issa li għandna ċirnet tal-kost f'idejna. Jaqbelux, ara kemm nistenna f'dan il-moment. Ekku. Allora tgħidulna, marru? Johnny, ejja ħadd ikol! Ġej mai! Ejja sejk saħlek. Kellek tajli. Kif irna xilek tiġbor dawk l-2000 lira biex ħriġtu minn hemm ġew? Kienet il-qalb tajba ta' benefattur tagħna li tagħmel dik is-somma. Qatt ftit sena ma kont noħloma din. U minnu dal-benefattur? Dak li dejjem ħaħsibek u ħsieb Rebecca fit-talib. Is-suri bejjer. Imma da kif? Tlabtom lu int? Le, le, bni. Għati biex nħorġok minn hemm ġew kont lesta li nagħmel kollox. Biss qatt ma dili minn moħħi li ndur fuqu. Tarba oħtok li ta' qatt miegħu is-supermarket u nklim dwar dwarek. Taf inti klim kif jiġi? U hija għaltu x'kien qalilha l-avukat. Wara biss tliet ijiem nirċevi ittra minn għandu biċ-ċekk ġo fiha. Tista' taħseb x'ħassejt meta rajt fidi dik il-biċċa karta li bija issa stajt noħorġok minn hemm ġew. Taf nixtieq minn għandek John, li tmut tiltaqa' miegħu u tirringrazzjah. Bonġu, għallu dis? Timentix diħed? Timporta kien kelmek daċċej, Marija. Inti importa li kif tistenna sawra u d-disa? Tajjeb, tistenna. Jiddi speċina dak li ġralek, Marija, u jiddi speċina jaktar għax ma stax ngħinek fil-niket tiegħek, ma inti ħallejt li kompletament fil-għama, eh? Għandek raġun, ma jiena bniet ma li għandi dak id-difett. Bil-mod biex inti qalbi ma dak li jkun. Tuħux għalija, ma hekk magħmula. Nista' nistaqsik għal nqas dwar dik ir-risposta li kellek tgħidli. Meta ġandi aħbar sabiħa. Ma t-tifra ma sitx problemi kieku ma t-tifel ħadha miegħa ta' bla ħabel. Għaliex? Saqsejtu għaliex? Post missier ma jieħdu ħadd qalli. Ma jien x'għandu x'jaqsam. Mela kien tiġi biex tarġa' biex iżewweġ ifisser sa tinsa lil żewġek. Mhur fehmu. Dak it-tifel minn dejjem jasu jiksa' il-missier jixba. Inti nittama li tifimni, ma nistax nagħmel mod ieħor għalissa. Għandek raġun. Nistax noħodha kontra tiegħek u x'hekk.
Lucy! Lucy! Ġejja, xin għala? Luz! U ġejja! Xeħatiet, kem tinħassa ċitat? Ntjara, għalix, għalax ċaħvejna għaw. Tam il-departiment. Tiet, sessi li zur mast? Zur mast għal-iskola, f-Rosa, tiet. Ma, għatma b-sata. Rosa, tiet, it-tara kif il-mulejn kem muħanin, et jipremjana tal-affarijiet li għamilna. Veru, għatma b-sata dina. Rosa, tiet, Rosa. Rosetta. L-agent tiegħi li dell-okkażjoni f'ismi u f'isna sħabi hawnhekk nagħtik dan ir-rigal żgħir minnha lkoll biex nawguralek fil-post li hi għandek u nawguralek ukoll li ma jkollokx ħafna diskutajiet dawn ir-responsabilitajiet ġew dan is-seklu. Proset, ringrazzjakom ħafna, proset rigazza bih li bittama li sakjem inkompli nuża dina il-pinna niftakar dejjem fikom un ringrazzjakom ta' kollha xejn. Nafx daħlinna. Waħda wara l-oħra. Ma nistgħux noħodu ftit bikwietna. Kont irġevejtu riżultat tat-testijiet. Iva, kollox kif sibtien. Lil-ġonni se jkollna nsifruh. Oħt, inti tista' tmur forsi joħdu l-eksempel tal-mudullun. Għax la tiegħek laqas toħtu ma' qabel ma nafx għaliex. Makri nista' nkun ta' xi għajnuna għalih miskin. Tit ngħidu lill-Vanessa u lill-ġol ukoll. Mela le, forsi fl-aħħar insibu li xi ħadd jista' jaqdina. Marru prova. Mhux hu biss, anke jommu missieru, kulħadd kieku qed jipprova ma ħadd m'għandniex ilu. Imma ma tixtaq ta' qalbek Marija, hemm bżonn ikobru uffiċċju aktar benefatturi. Aqtaf min qed naħseb bħalissa. Fis-sura bejjer, dak li kien tak il-flus għat-tifel biex sajt rixtu. Min jaf kieku qed jaffiċina, he? X'edha jagħżina kieku? Qed niskanta kif qatt ma ħsibt fih. Bonġu tiet. Ara, kif aħna għajt? Għaw ekku tal aħna. Smajt bit-tifel ta' Marija? Le, ġara. Marat serjament, ta? Iridu jbidlulu mudulum kollu u għadhom ma sabux donatur. Skina dik il-mara. Tal-ikwiddu nġu għara jgħat. Li li fiċċew mi ta' u kol biex namel testijiet biex jara l-mudulum li għabil xudan imma għalxej, għalxej. Kem nixtieq li ngħidna tiet? Min jaf ikun ċempilla? Ngħidilha li lesti nagħmlu test x'taħseb. Għaliex le? Isma hija tinsab id-disprata ħafna ta' miskina għaliex għadha ma sabitx min jista' jgħinha dan rigwarda. Kul kont minn jekk kont inċempel. U hekk se nagħmel. Okay, هنا يتلا ما اوري لي ولي هلا اوري لي ايدلي كنت ايت ما تدي بير و قال لي دوار البروبليم تاع التفل تاعك لو النت ريت نوريك السيمباتيا تاعي برو ماريا اكثر منك
Rrit najdlek njina les li nuhu t-testit kolla meħtieġa. Xe kun istanejnu t-tifel. Nirringrazzjak minn qalbi, Aurelio, għadak li l-istli tagħmel. Iviva, dak li kun se ngħidlek fil-fatt, inħossni bħal dak li kun se jegħreq u jipprovi jaqbad m'għaliex kien ħaġa li jsib. Mela, għajdli x'għandi nagħmel u meta, u jien ammur. Tajjeb Marija. Mela, nistellek iċ-ċempilli inti. Kuraġġ, qawwi qalbek. Lili tajjeb Marija. Mizkina. Rebecca, iltaqa' ma' Teddy u qalu b'likwit li għandna wofra li jgħin. Mhux li kien ja ħasra ara uħsib li ċempillu mill-ewwel il-professur. Mali jduqu disa' nċempillu tibżax. Nifraħek, sinjura. Issa nistgħu nsifruh lilibnek Johnny. Is-suraġ solvinna l-problema kollha. Kif se tagħmel? Irrid ngħid min sejmu l-miegħu. Dak f'idejk, sinjura. Ħossib kollox. Ħossib kollox minn l-aktar fis possibbli. Malli kolli kollox lest għandi inċempel il-Miss Chantar, professur. Ek bħajna jina wi. Tajjeb, tajjeb. Grazzi ta' kollox minn qalbi. Grazzi. Hello. Hi, għajdi Marija. Kem etta minni ferħan li nista' nkun ta' għajnuna libnek. Allura, inti taf meta sasir l-operazzjoni? Jina, passaport għandik jikum ma naħseb aħjar jina bdunna meta sen tilqom mhux hekk. Inti kif tkun taf iktar tarif informani dejjem. Jina sadattant, ekku, nippreparaw ħwejġi minn issa stess. Isma'ni, Aurelio. Għadli l-ewwel problema ġiet solvuta bis-saħħa tiegħek. Hemm problema oħra li qatt tiġi solvuta. Il-flus, għaddi ma nafx kif se nagħmel. Li nafin huwa li d-Gvern se jgħinni fl-operazzjoni. Imma mbagħad hemm l-akkomodazzjoni tiegħi. U tiegħek. Serraħ rasek Marija, jina lest li nħossib ta' kollox. Imma nħoss li ma nistgħux nitilfu aktar żmien. Minn daqshekk veru. Kultant inħossni li qiegħda f'xi ħolma kera. Kollox sew. Ma li kolli li ċken informazzjoni, n-informak tibżax. Grazie mill-qalb, Aurelio. Għallej dek għalissa. Saħħa. Għallek il-professur meta jsifruni. Jiddata t-mandiġ. Għamil mandek xaffejt inkwita? Għax sibna donatur. Minu? Ma tafux, John. Ma dik mux importanti? Laqwa li sibna. Xtaqna għallek xaħġa ma? Għajli, John, għajli. ċenu jizombo ki taħbi minni? Xtaqt kiku. N-erqa bil-mansifer. Bravo, John, bravo. Minn dejjem xtaqta dil-ħagġa jien. Imma, għatma li tnajdlek, din hija ħagġa tiegħek biss. Taf x'nagħmelux. Issa nċempel il-Patri Ġwan. U ngħidlu jiġi saħdejk, tajjeb? Xi tajt, eh? Tajjeb. Tuħux għalik, Mario. Ma bħalissa m'għandix moħħ. Ejdlu l-Gwido jiskużani. Ara taħseb li għandi appetit tafx.
خليك في دياله جويدو لا يسيف بالقاده تهوك سيف ما فيما مورنيش فين الباركيت ماريو ام ما رفعت شاتا ناسمو اوكي Hello? Min hemm? Mill-isptar? X'ġara? Iva, jien Marija Mamo? Iva, għajli x'ġara? Ġejjin, ġejjin! Donna tal-ħnina, x'reġa' nqala? Rosseta nqala, bacha! Rebecca! Rebecca, qum! Rebecca! Qum, Rebecca, ma nafx x'ġara! ċabru dan mill-isptar, Johnny, ma nafx iġralu. Iġralu, Johnny. Ma nafx. Laħjan iċempel il-Mario ħajġalina u bilħalik il-suq jien. ċempillu. Hello? Mario, skużani tħalit nċempillek issa. Jimporta tiġralina ħodna l-isptar ġoni ġarru xaħġa u bħalissa minni xkapaċe n-suq jien. Nbiddelu nġralikum. Iva, tlaqt issa. Ok. Hej, Rebecca, ħa morru. Għandik xalfejta t-kass xejdu n-nis, int armla uħat ma jistajt xejfik. Għatnuħu pieċin nisum għat t-tkellemek. Għad-diskors ġatu lajn Rebecca. Sew għat jgħadu l-ekunjat. Inti batajt tant matul ħajtek.
Allura issa, għax qed tibbissem lek ftit il-ħajja, ħaddewar wiċċeku tgħidi l-għale. U jiena mhux għax qed ngħidi l-għale. Naf tajjeb minn xiex għaddejt kemm minn miż-żewġa. Imma xej, isma' ma. Jien u Mario ddeċidejna s-sena d-dieħla niż-żewġu. L-inqas ħaġa li rrid narak waħdek id-dar. Trid tarani niż-żewġ kuntenta. Rasbull ir-rid. Jiena nista' li nagħmel kollox bas narakun ferħana flimkien. Hekk nieħu Gostin, kunjat. Nisbaħ rigal qed tista' lir-Rebekka li trak miġbura ma' raġel li tħobb.